Inselmulkom u nilqawkom għall-aħħar programm mis-sensiela xi qrajt dan l-aħħar mill-Biblioteka Nazzjonali fil-Belt Valletta. Magħna llum għandna lil Antoine Cassar li huwa poeta, traduttur, editur u attivist ħabriki. Cassar jikteb f'diversi lingwi u xogħlijiet tiegħu ġew tradotti għall-Ispanjol, il-Franċiż, ir-Russu, il-Ġappuniż u lingwi oħrajn. Ix-xogħol tiegħu Merħba A Poem of Hospitality sansitra rebħet il-premju għal United Planet. F'dawn l-aħħar snin huwa nieda l-proġett tiegħu Passaport, essenzjalment antipassaport poetiku li huwa validu għal popli kollha u li ġie pubblikat f'9 pajjiżi f'9 lingwi u li l-profitti minnu jmorru għal assoċjazzjonijiet li jgħinu lir-refuġjati f'pajjiżi Ewropej, Asjatiċi u tal-Amerika ta' fuq. Allura Antoine, tal-aħħar lum qed nistaqsuk xi qrajt dan l-aħħar. Jiena ġibt ktieb bit-Taljan, mhuwiex rumans, avolja huwa xogħol letterarju miktub minn poeta żagħżugħ fis-sens tal-ġenerazzjoni tagħna, Luigi Nacci minn Trieste, u fuq kollox poeta imma hawnhekk kiteb speċi ta' manwal jew ktieb ta' autogħajnuna fuq il-mixi. Issa, il-titlu Alzati e cammina, ovvjament hemm referenza biblika, u imxi, Lażru. Fih ċerta spiritualità il-ktieb, imma jitkellem fuq kollox dwar il-mixi bħala gost senswali u bħala sfida fiżika kif ukoll sa ċertu punt intellettwali. Huwa miktub fit-tieni persuna. Avolja qed li huwa manwal mhux qed jagħti istruzzjonijiet il-ħin kollu għamel hekk u aħseb hekk, eċetera, imma hemm ton ta' ħbiberija. Jiena ma nafux personalment, inkoinċidejna darba, ilu ħafna qabel ma kiteb dan il-ktieb, imma jienu naqra inħoss li qed nitkellem ma' ħabib. Fil-fatt għandi ħafna ħżuż bil-lapis fej għalija mhuwiex nuqqas ta' rispett lejn il-ktieb u lejh imma qed niddialoga miegħu. Issa il-bidu tal-ktieb huwa tal-biża' f'kull sens tal-kelma. Jibda billi jgħid u jgħid hekk ukoll fit-trailer li hemm fil-YouTube u li ġelni infittex il-ktieb u naqrah u mbagħad nikteb sensiela ta' poeżiji fuq il-mixi. Jgħid l-ewwel sentenza solleva il-piedi, tella siqek. Issa il-bidu tal-mixja. Dak huwa mument ta' instabilità kbira, sitwazzjoni vulnerabbli ħafna fej għandik sieq l-art, sieq il-fuq. F'dak il-mument, jekk ma tieħux deċiżjoni malajr, hemm ċansi taqa'. U għal-bidu tal-mixja, il-mixja tista' tkun tajjeb, tista' tkun ħażin, ma tafx u ma tiddependix għal kollox minnek. U biex ma taqax, ser ikollok terġa' tmid sieqek il-qudiem u f'dak il-mument ħattella s-sieq l-oħra u trid tibqa' sejrek biex ma taqax. U fil-fatt hemm sentenza waħda partikolari fejn jgħid: pensa al camminare come a ciò che ti salverà da una caduta senza fine. ċoe, il-mixi trid taraħ bħala xi ħaġa li ħajjiskansak, ħajsalvak minn abiss, minn waqa' bla tmiem. Okay. Bħala konklużjoni, Antoine, Tant għandi xi ngħid fuq dan il-ktieb. Nissuġġeruh mela lit-telespettaturi tagħna? Din hija l-ewwel edizzjoni li għandi fili, ħarġet it-tieni edizzjoni u qed nistennew traduzzjonijiet bil-Franċiż u bl-Ingliż. Tajjeb ħafna. Grazzi ħafna tal-li kont magħna, Antoine. Aħna ringrazzjaw lilkom tal-li kontu magħna llum kif ukoll fl-episodji l-oħra li għaddew ta' din is-sensiela. Nistednukom tmorru fuq il-paġna tal-Facebook tagħna, National Book Council Malta, tillaikjaw u tħalluna l-kummenti tagħkom dwar x'taħsbu dwar dan il-programm. Sadantant aħna nisperaw illi għalmenu jekk xejn bdejtu taqraw imqar ftit aktar kuljum. Grazzi ħafna.